Il-faċi maħkom iżisti mill-qalb nixtieq nilqakom għal darb'oħra għal dan il-programmi Jowandi Stedina ħajja li għamlinna sidna Ġesu Kristu li l-kull wieħed u waħda minna. Xi kuntant jgħid imma fejħa taqbad ta' terasek u proprju f'dal-kuntest li dan il-programm din is-sejħa ta' Ġesu tista' tagħmel sens fil-ħajja tiegħek għal sisija oħti. Fejn se taqbad ta' terasek Ġesu jgħidlek ejja għandi. U jiġi għan morru għandu eżisti għal Ġesu għalina jina u triq jina l-verità jina u il-ħajja. Ġesu irrid jagħtina d-dawl fuq il-ħajja tagħna, irrid jurina il-verità ta' ħajjitna. Irrid jagħtina l-ħajja eżisti għal Ġesu ma jridx niesi ħanna li nkun ngħixu ħajja mkissra, ħajja mdejqa, ħajja li bla sens. Il-mulej jixtieq eżisti li aħna nistgħu verament ikunna direzzjoni fil-mixja tal-ħajja tagħna. Illum il-kelma li Ġesu sejjer jagħtina hija maħuda mill-Evanġelu skont San Ġwan kapitlu 13 vrus 31 sa vers 35. Qabel ma naqra nixtieq insellem minn qalbi ir-residenti kollha fil-faċilità korrettiva ta' kordin, il-ħaddiema kollha eżistija li jaħdmu f'din il-faċilità, insellem il-morda kollha fid-djar fl-isptarijiet, fid-djar tal-anzjani u l-istaff kollu li jaħdem ma' dawn ħutna. Nixtieq insellem anke lill-familji kollha, saċerdoti anke anzjani fid-dar tal-kleru li nafu tkun qed issegwu anke dan il-programm. Insellem tant żgħażagħ li jsegwu anke b'mezzi ta' komunikazzjoni u dawk li jsegwuna anke barra minn xtutna il-Maltin li ma tgħixux Malta, insemmilkom mill-qalb naf mill-feedback li għandi anke li jsegwu dan il-programm. Ħan isimgħu llum din il-kelma li Ġesu għandu x'jagħtina u naraw xi tfisser fil-ħajja tagħna. Kif ħareġ Ġuda, Ġesu qal, bin il-bniedem huwa glorifikat issa u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu qed jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. U diedi, ftit ieħor sendum magħkom, intom tfittxuni u bħal metillutek ukoll issa ngħid lilkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Natikom kmandament ġdid li tħobbu lil xurxin. Bħalma ħabbitkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xurxin. Min dan jara f'kulħadd li intom dixxibli tiegħi, jiġifieri hekk ukollkom l-imħabba bejniethom. F'dal-Vanġelu qasir eżisti jgħid li huwa parti minn diskorsi li Ġesu jgħid l-Apostli wara li jaħslilhom saqajhom fl-aħħar ikla tiegħu magħhom qabel ma jbagħtu. Ġesu jsisti jismajni li qed jagħti dan il-kmandament tiegħu li huwa li nħobbu lil xulxin bħalma ħabnaw. U Ġesu qed jurina li jisma' din hija l-qalba dak li jixtieq minna fir-relazzjonijiet tagħna bħala nsara, bħala dixxipli tiegħu dak li tim markani hija li nħobbu lil xulxin kif ħabna Ġesu. Issa jsisti jgħid meta nitkellmu minn din ir-realtà tal-imħabba, ċertament ir-realtà li kull kemm aħna nixtieqha. Tajjeb, il-kull kemm aħna imsejħin għalija, l-kull kemm aħna maħluq għalija, il-bniedem maħluq biex iħobb u biex ikun maħbub. Forsi l-iktar xewqat profondi li l-bniedem li għandu huwa x-xewqa li jkun maħbub u x-xewqa li jħobb il-ħadd ieħor. U forsi l-ikbar weġat li l-bniedmin għandna jeżisti huma l-weġat li jduru madwar l-imħabba. Xi drabi issib min illum il-ġurnata jeżisti nitkellmu dwar il-Knisja, nitkellmu dwar il-fidi tagħna nisranija, nitkellmu dwar Ġesu u dejjem nikkotaw dan il-versi ma' Ġesu fl-aħħar m'aħħar biex joħobna xulxin irridu. Allura x'hemm għalfejn li jiena bżonn nitlob, li jiena nitqarben, li jiena mmur għall-quddies, jiena mhux taqwa li nħobb l-oħrajn. U jekk xi drabi fejn fien xi ħaġa tgħid illi din mhix fosta, jilek hemm importanti mhux li tħobb. Eżisti jgħi, aħna għandna bżonn daqsxejn iċċaraw ftit idejat. Tajjeb, u ngħidam b'ħafna rispett li kulħadd anke minn għandu forsi idejat differenti minn dak li jinsejjer nesprimi. Imma meta Ġesu, meta tkellmu mill-Knisja, minn Ġesu Kristu, mill-Vanġelu, l-imħabba mhijiex kif forsi naħsbu aħna jew nbinġu aħna, ma Ġesu tagħna kriterju wieħed. Ħobbu l-xulxin kif ħabbejtkom jiena. U dik tħollu torbot, kif ħabbejtkom jiena. Ċertament m'għandix iċ-ċans illum fil-programm wieħed nidħol fil-font u ta' kull dettall ta' kif ħabna Ġesu. Però nixtieq immiss ma' xi affarijiet li nħoss li għallum huma relevanti u importanti fi żminijietna. Jekk inħobbu xulxin kif ħabna Ġesu, eżisti jgħi, waħda mill-kriterji
li rridu kollha dil-imħabba hija li din l-imħabba kif ħabna Ġesù, allura kif irridu nħobbu xulxin aħna. Tiet tkun imħabba li mhijiex divorzjata mill-verità. Għaliex illum il-ġurnata eżistijej faċilment illi il-kunċett tagħna tal-imħabba fridnieh mill-verità. Jiena naħseb l-ikbar divorzju li jeżisti fid-dinja huwa d-divorzju l-firda bejn l-imħabba u l-verità. Biex ngħidilkom x'qed infisser b'dan, ħanmuż daqsxejn ftit kliem li aħna hekk normalment nesprimu ruħna bihom. U nerġa' ngħid mhux biex nwaġġel lil xi ħadd tajju biex nikkritika lil xi ħadd fis-sens li rid inkissrek, però biex ngħid daqsxejn riflessjoni bejnietna. Tajjeb, hawnhekk qegħdin bħala aħwatna llum ixja flimkien aħna. Ma pereżempju llum isib xi ħadd li jgħidlek tiġġudikanix. Issa din il-kelma eżisti, kif nifmuha tiġġudikanix meta qed nitkellmu mill-perspettiva tal-imħabba u l-verità? X'nifmu biha? Ħa nagħti daqsxejn żewġ eżempji illi jiena mill-esperjenza tiegħi bħala Patri Kapuċċin għexthom mhumiex jien in prima persona, però għexthom fl-akkumpanjamenti man-nies, no? Jiena mulejta nigrazzja kien hemm żmien li kont naħdem ġewwa l-isptar Mater Dei para ċeplin hemmhekk. U nagħti s-servizzi wkoll bħala wieħed mis-saċerdoti li jagħtu s-servizz tagħhom lill-persuni residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. U allura f'daw iż-żewġ esperjenzi tal-ħidma hekk bnejn ir-riflessjoni din ir-realtà ta' ġudizzju. Inti jekk tmur l-isptar tgħaddi minn ġudizzju u jekk tmur il-qorti tgħaddi minn ġudizzju. Ħan naraw daqsxejn daw iż-żewġ ġudizzi kif inhuma u x'differenza hemm bejniethom. U għaliex wieħed joġobna u l-oħor ma joġobniex. Għax meta kif ħan naraw il-problema mhijiex tiġġudikanix, għaliex? Meta inti tmur l-isptar, immaġina kif kunt tmur il-casualty. Tajjeb, kunt muġuħ u tmur il-casualty u tgħidlek li m'għandek xejtan. Inti tuħu pjaċir li ma jgħidlek xejn. Ċeħ tuħu pjaċir ku jgħidlek li ma għandek xejn, għax ma għandek xejn, imma jekk billi jgħidlek ma għandek xejn, ħatibqa' muġuħ. Jiġifieri dik il-kelma li tista' tidersa biha ma għandek xejn, imma li jekk ħasħallik bluġieħ. Jiġifieri inti trid li t-tabib jgħidlek għandek xi ħaġa, kieku mhux tistar. Mhux hekk. Trid li t-tabib jgħidlek li għandek xi ħaġa. Issa biex it-tabib jgħidlek li għandek xi ħaġa, it-tabib jgħidlek irid jiġġudikak. Irid jagħmel testijiet u mir-riżultati jagħti ġudizzju. Jiġifieri hemm kriterji li jisma' jekk inti ma titħolx dawn il-kriterji inti għandek xi ħaġa f'ġismek li mhix tajba. U inti taċċetta dawk il-kriterji għaliex inti titfiq, inti ma tridx dak l-uġieħ. Mela dak huwa ġudizzju illi inti taċċettah u tridu mingħand it-tabib. U jekk ma jagħtiulekx, SSTA, dak il-ġudizzju mhux tħajn jinżellek daqshekk malajr għax jekk għandek l-uġieħ, għandek l-uġieħ. Mela, dan it-tabib li qal li m'għandi xejn, m'għandix qed nemmnu, għax jiena muġuħ xi ħaġa għandi. Ħaġa oħra li l-ġudizzju ta' tabib li jagħtina li huwa għalina u importanti wkoll hija aġralek li smajt b'xi ħadd li fejn ha' fin qatt ma ħass xejn partikolari, però ma ramel fejn ha' fin sit isken għall-argument ta' parti minn ġismu tal-istonku. Biex nagħti eżempju. U meta għamlu dan is-sitiskan tal-istonku fuq xi ħaġa oħra, jiskopru li f'xi organu ieħor madwar l-istonku dan għandu bidu ta' kanser. U jekk imma jien daqgħet ma ħassejt xejn, imnalla għamel dan is-sitiskan għall-istonku biex skopru li l-kanser fil-mhux rana, Alla rżaqat, ma tantx nifhem eżattament kif jaħdmu l-affarijiet imma qed nagħti eżempji. U inti qatt ma smajt b'nies li jgħidulek isma' jien qatt ma ħassejt xejn imma kombinazzjoni sabuli din il-ħaġa u mnalla għax qatt ma ħassejta. Inti x'tgħid? Għax ma tħoss xejn tgħid le dak il-ġudizzju dak l-iskem mhux tajjeb, jien qatt ma ħassejt xejn. Dak il-ġudizzju tridu però. Trid li t-tabib jiġġudika isma' inti ma ħassejt xejn. Però inti għandek marda, inti għandek kundizzjoni, alla vodja meta tħoss is-sintomi tagħha. Inti tgħidlu, la jiena m'għandix inħoss is-sintomi tagħha. Jiena m'għandi xejn. Taħseb li tagħmel hekk jekk it-tabib jgħidlek isma' skont il-kriterji tagħna int għandek problema. Anke jekk ma tħoss xejn. Inti jekk ma tħoss xejn imma r-riżultat tad-demm juri għandek il-kolesterol. Però ma tħoss xejn.
inti tgħid, le jiena ma nħoxxejn m'għandi xejn, le, qed jgħidlek isma' int għandek din il-problema. U dak il-ġudizzju tridu għax li tilfejqan. It-tabib ukoll eżisti aħna ġieli ġrinna li jgħidlek xi ħaġa u ma jikkonvinċikx. U tgħid kanħu second opinion, xi kontra t-tubba tagħhom ħafna jiena qabel ma sirt Patrick qed insir tabib fil-ħajja tiegħi. Meta kanħu second opinion. Għaliex trid ġudizzju ta' ħadd ieħor saħan sitra. Eżisti għalfejn qed nagħti dan l-eżempju għax kif dan inqabluh ftit mar-realtà tal-ħajja tagħna. Aħna nistgħu nirrealizzaw li jisma' l-istess ħaġa. Jiena vera m'għarix min jiġġudikani. Għaliex fl-affarijiet li huma tas-saħħa irrid min jiġġudikani. Ejja mmur daqsxejn il-qorti issa. Inti l-qorti l-ġudizzju tal-imħallef jogħġbok bħal-ġudizzju tat-tabib, ma naħsibx. Jekk ħaddu l-kontra tiegħek, jekk inti innoċenti il-ġudizzju tal-imħallef, naħseb tridu jiddikjarak innoċenti, però kien ħati tridu. Kieku inti ħati u l-imħallef ma jaqbdikx. Inti titlob illi issir kawża oħra biex issib imħallef ieħor li jsibek ħati, ma tagħmilx. Tgħid ningrazza Alla dan ma qabadniex, ma nsabx ħati anke kien ħati. Eżisti jgħid. Qed tara il-ġudizzju tal-imħallef taf li taf li inti ħati huma l-imħallef ilek int liberat, dik ha kuntent biha. Però jekk it-tabib jgħidlek int mar jiena marit, taf li jiena marit, u t-tabib jgħid li jiena m'iniex marit, ma naċċettajiex, għax lo ġieħad inħossu. Eżisti jgħid. Tabib tmur tuħa second opinion, imma jekk imħallef sabek innoċenti u inti taf li inti ħati fil-qalb tiegħek, ma tmurx tuħa second opinionu biex issib xi imħallef uħra jsibek ħati. Mela l-ġudizzju ta' imħallef ma tidux jekk inti ħati. Imma l-ġudizzju ta' tabib jekk int marit ma sodisfakx l-ġudizzju ieħor. Dan biex nurikom li fejn id-diffikultà. Aħna vera ma rridux ġudizzju jew x'tib ta' ġudizzju ma rridux fuqna. Ġudizzju ta' tabib ma rridux fuqna. Ġudizzju ta' mħallef, ta' tabib rriduħ, ta' mħallef ma rriduħx. Ħaddaq xi ftit fit-tul biex nifhmu dinamika għax hija issa dina l-laqgħa ma l-affarijiet biex ngħidu hekk morali u spiritwali. Xi drabi l-Knisja rridu ngħidula jew qassis rridu ngħidulu toqgħod tiġġudikani lili nara jien l-affarijiet tiegħi. Issa eżisti jgħid il-verità hi ġudizzju fuqna. U jekk irridu nħobbu kif ħabb Ġesu, aħna ma nistgħux nagħmlu biex ngħidu hekk l-imħabba illi naċċetta kif int, eċetera, għax ħafna biex ikun ħossuna maħbuba aħna, niġu aċċettati kif aħna, però qatt ma ngħidlek il-verità. Jiġifieri inti l-isptar trid illi t-tabib jaċċettak kif int, imma mbagħad tridu jgħidlek x'għandek. Tridu inti illi biex iħobbok ma jgħidlek x'għandek u ma jagħtikx kura u ma jgħidlek xejn, imma tant tħossok li t-tabib laqek. Illi ma trix li jgħidlek li għandek marda u laqasjatek il-medicina. Kieku tabib jagħmelek, inti tgħid li ħobbok dak it-tabib. Ma naħsibx. Illi joqgħod ifisdek ħafna, joqgħod jinkuraġġik, jgħidlek jiena qiegħed miegħek, jiena naċċettak kif inti b'din il-marda tiegħek, b'dan l-uġieħ li għandek, però mbagħad qatt ma jgħidlek x'inhu x'inhi l-kawża, qatt ma jgħidlek x'qed tagħmel ħażin, qatt ma jgħidlek il-medicina li għandek bżonn. Inti tgħid li ħobbok daqshekk billi jaċċettak biss. Jien ma naħsibx li tgħid li ħobbok dak it-tabib, billi jaċċettak biss. Ħobbok dak illi jisma' ilek isma' jiena naċċettak kif int għandek din is-sitwazzjoni, għandek bżonn din il-kura, ejju ma nagħtawx qalbna nagħmlu mixja flimkien ibqejja jien ħankun tas-sapport tiegħek f'triq ta' fejqan biex tinħares mill-marda. Jien naħseb li dak iridu nagħti t-tobba tagħna. Eżisti kemm għandna bżonn illi aħna nħarsu lejn Ġesu lejn il-Knisja bħala din it-tabib eżisti. Illi meta l-Knisja, meta Ġesu, meta l-Bibja, meta l-Vanġel jgħidulna dil ħaġi hija dnub. Din mhijiex ġudizzju ta' mħallef li jikkundannak. Għax għalhekk aħna tal-mħallef ma rridux, għax il-ġudizzju tal-mħallef jikkundannak, no way out. Il-ġudizzju tat-tabib irid jagħtiwlek biex ifejqek, mhux biex jikkundannak. Allura kemm importanti li aħna biex inħobbu rridu nkunu fil-verità biex inħobb irrid ngħidlek l-affarijiet kif huma fil-verità, mhux sempliċiment naċċettak u nifqu hemmhekk. Hemm standards eżisti fil-ħajja tagħna. Hemm standards morali ta' x'inhu tajjeb u ta' x'inhu ħażin. Però dawn l-istandards morali mhumiex fil-Knisja fil-kelma ta' Alla ma jagħtihom biex jikkundannana ksirt il-liġi mela l-ħabs. Le, mhux hekk.
Imma dawn l-istandards il-mulejli għatina u ma dawk li l-inna sejnuna nikbru bħala bnedmin. U ma dawk li l-inna sejnuna biex aħna nimmaturawn u ma dawk li l-inna għandhom jattirawna biex aħna verament noħorġu iżbaħ milli aħna. Id-dnub karraħna. Iżbuħijat li nejxu eżistijaj dak li u tajjeb, dak li Alla jrid minna, l-inna tagħmilna bnedmin iżbaħ. Id-dnub huwa marda. Rridu nfiqu minnu. It-Knisja hija l-istar. Is-saċerdot huwa t-tabib. Is-sagramenti tal-Knisja l-arru tqarbin huma l-mediċina li għandna bżonn. Il-kelma t'Alla hija dik li qed turina eżistijaj. X'hemm tajjeb u x'hemm ħażin, jekk ngħidu hekk issa tagħmel city scan permezz tal-kelma t'Alla tal-istat ta' ruħek. Ejjew eżistijaj. Nirrealizzaw nkunu umli, titkun umli biex taċċetta ġudizzju ta' tabib, inti ma studjax il-mediċina ma tifhimx. You know? Inti taf xi tħoss. Però tabib se jgħidlek minn fejn ġej dan kollu x'in il-way forward. Din eżistijaj ir-rabta waħda mill-aspetti nħobbu kif ħab Ġesu. Ġesu ħabna billi qalilna l-verità. Tabib iħobbok billi jgħidlek il-verità. Tista' tħossu ġudizzju fuq saħtek u hekk hu, però u ġudizzju li jfejjaq. Mux ġudizzju li kundanna. Din qed ngħid eżistejja għaliex xi kuntant x'tistennew pereżempju jekk il-persuni x'jistennew mill-Knisja minna s-saċerdoti illi jekk qed tiżbalja nilqek għandha iva, naċċettak iva, però ma ngħidlekx li qed tiżbalja. Dik xi mħabbaj li ma ngħidlekx li ma niftaħlekx għajnejk. Eżistejja, ejjew inħarsu lejn Ġesu li l-Knisja l-kelma t'Alla. Mhux bħala xi ħadd li qed jimponi fuqi. Mhux bħala xi ħadd li qed jindaħalli, inti tabib jindaħallek, inti tabib jimponi fuqek, it-tabib mhux jgħidlek, it-tabib mhux juriek it-triq, issa l-mediċina f'idejk inti tixtieq toħodew le, ma jistax joħodha minn flokok. Jista' jagħmel kollox miegħek, però ma jistax joħol mediċina minn flokok, ma jistax jopera ruħu minn flokok. Eżistij. U naħseb din hija parti minn jiġifieri tħobb. Ibsa, però mhux faċli. Mhux faċli biex tagħti bad news, tajjeb, li hemm marda, però trid tagħti magħha t-tama. Xi drabi jeżistej mhux faċli li xi ħadd tgħidu isma' di situazzjoni mhix fosta, din ħaġa ma toġobx l-Alla. Din ħaġa se tkisser lilek. Din relazzjoni ta' adulterju mhux fosta hija. Dan is-serq li qed tagħmel mhux fostu. Did-droga li qed tieħu mhux fosta. In-nuqqas ta' integrità li hemm f'ħajtek mhix fosta. Illi dak li tgħid dejjem jidher sabiħ, jidher tajjeb, korrett, però fil-verità l-affarijiet mhumiex kif qed tgħidhom, qed tibni biss faċċata fil-ħajja, mhijiex fosta. Eżistijej, aħna x'qegħdin infittxu? Li naħbu l-mar tagħna jew li nfittxu l-fejqan tal-mar tagħna. Naħseb din hija mistoqsija profonda rridu nagħmlu. X'tip ta' nies trid li jħobbuk li dejjem jilaquk, li dejjem jgħidulek kollox orrajt? Xi knisja trid? Knisja li titħaq bik, li tgħidlek dejjem kollox orrajt, ħalli inti tħossok maħbub u aċċettat, imma qatt ma turik fejn qiegħda l-ferita fil-ħajja tiegħek. L-imħabba qiegħda meta nurik naċċettak u waqt li naċċettak nurik fejn hija l-ferita. Dak mhux ġudizzju ta' mħallef, huwa ġudizzju ta' tabib li se jirifejqek fil-ħajja tiegħek. Ċertament ma dan eżistijej għandna bżonn li anke aħna saċerdoti ma speċjali. Ma nkunux imħalfin nkunu tobba, eh? L-approach tagħna, l-klim tagħna, l-attitudni tagħna. Il-verità li aħna nafu għax tajna l-mulej Ġesu, irridu waslua fl-imħabba ta' Alla, eżistij. Mhux inkissru n-nisbija, imma hija verità li tfejjaq, mhix verità li tkisser. Forsi xi drabi eżistij, ċerti nies irribellaw kontra l-Knisja, kontrina s-saċerdoti. Forsi xi drabi, it-tort huwa fit-tagħna, is-saċerdoti stess. Forsi t-torċi drabi huwa daqsxejn l-attitudni ta' uħud fil-Knisja, meta m'għandniex l-attitudni ta' maternità, l-attitudni ta' omm, l-attitudni ta' tabib li ġi biex ifejjaq, Ġesu hekk qal, naw it-tobba il-morda li xi ħuġu tabib. Forsi l-attitudni tagħna xi drabi kienet fejna fina ta' supervja, ta' bossing people around, ta' li ngħidu l-affarijiet b'nuqqas ta' mħabba, nuqqas ta' kompassjoni, ta' isha liġi li qegħdem hekk biex tkissrek u ma nifhmux il-bniedem minn xi xaddej biex ngħinuh jikber joħroġ mill-affarijiet f'mixja b'mod dinjetuż b'imħabba li tfejjaq bl-ups and downs kollha li jkun hemm, tieħ il-qalb pass il quddiem u tnejn lura, però qegħdin f'mixja. Forsi xi drabi mhux dejjem kien għalek l-attitudni, u allura forsi uħud ħassuhom illi ġast kundannati
u l-barra. Dak mhux Ġesu. U laqas mill-Knisja fl-aħħar mill-aħħar. Issi stiej. Jiena hekk xtaqt naqsam magħkom dan l-aspett illum. Inħobbu kif ħabb Ġesu hija iva naċċettak, però mhux nafhem. Nurik il-verità li jurina Sidna Ġesu Kristu. Din ilek il-verità hija parti mill-imħabba. Għażis hija, għażis oħti. Nixtieqek illi dan diskors ma tarmiħx. Nixtieq tirrifletti fuq. Għax inti persuna illi għalla tak moħħ biex taħseb. U dak li qed ngħid nixtieqek tasal il-konklużjoni ftit waħdek jekk jagħmel sens jew le. Jekk forsi sibt minn fil-Knisja miegħek kien bodbot kien salvaġġ, kien qisu mħallef qatalek kundanna wara bibu minnek u batek lem. Eżis tiegħi. Jiena nixtieq ngħidlek illi dik mhix attitudni, anke jekk seħħet fil-Knisja. L-attitudni ta' Ġesu hija li se jilqek, se jisimek, se jgħidlek x'mhuwiex tajjeb. Sejtik il-medicina, li fl-axar mill-axar, kif kien jiet San Leopoldo Mandic, Dio e medico e medicina. Ġesu huwa it-tabib u l-medicina tagħna stess, ta' x'qalbek. Ix'inhi s-sitwazzjoni tiegħek? U x'inhu d-dnub li jista' jkun qed tgħix fih u li qed tagħmel fil-ħajja tiegħek ma sax xinqara minnu. Ejja fiħdan il-Knisja. Ejja fiħdan is-saċerdot. Fiħdan dak li jista' jurik il-wiċċ ta' Ġesu fl-imħabba u l-ħnina kbira li għandu lejk li mhux biss tilqek. Imma li trid fejqek pass minn kull dnub li jista' jkun hemm fil-ħajja tiegħek u fil-ħajja tiegħi. Ejja nitolbu għal xulxin sabiex nagħmlu din l-iskoperta u nkunu kol kemm aħna dan il-wiċċ sabiħ tal-Mulej Ġesu illi fl-imħabba tiegħu il-ħnina, l-imħabba u l-verità mhumiex divorzjati minn xulxin. U jekk nagħmlu dan, il-Mulej qed naslim. Jiena wiegħdkom milli nitlob għalikom, nibqalbi nlokom tolbolija. Fitxu l-Facebook page tiegħi Fader Hayden naraw il-programmi li jkun hemm, naraw il-laqgħa talta fejqan li jkollna jew kull ħatwa msidna lihom biex nagħmlu laqgħa sabiħa mal-Mulej Ġesu fil-ħajja tagħna. Paċi magħkom, kunu berkin.